Ir-Repubblika ta' Malta iferm akbar mill-gang li ġabitna f'din is-sitwazzjoni għax ma'kom jimmuġuħ u naqsam l-ansjetà. Kliem il-President ta' Malta George Vella fl-okkażjoni ta' Jum ir-Repubblika waqt iċ-ċerimonja tal-investitura tal-Onuri għal qadi tar-Repubblika. Nżommu f'moħħna li r-Repubblika ta' Malta hija ferm akbar minn din il-klikka li ġabet dan l-lajb fuq pajjiżna. George Vella beda billi nota kif wieħed kien jistenna li f'din l-okkażjoni nitkellmu dwar it-triq li pajjiżna mexa fl-aħħar 45 sena u triq il-qudiem. Madankollu saħaq li bħalissa pajjiżna għaddej minn ċirkostanzi partikolari li jixirqilhom l-attenzjoni tagħna. Dan huma ċirkostanzi li qegħdin ikollhom effett ħażin ħafna fuq il-kredibilità tagħna, fuq in-negozji tagħna, fuq l-investiment ġewwa pajjiżna, fuq it-turiżmu u fuq l-isem tajjeb li Malta dejjem ġarret magħha fl-oqsma internazzjonali. Il-kap tal-Istat qal li min wassalna f'din is-sitwazzjoni ma kienx qed jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u li dak li sar qatt ma jista' jiġi ġustifikat. U refera l-aktar minn darba għal fatt li dan kollu wasal wara l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li qal li rridu naħilfu biex naraw li għad bħal dan ma jerġax iseħħ. Il-kol flimkien irdu ninaqdu fit-tama li kull min għandu jerfa' responsabilità ta' emilu, jerfaħħa u jieħu l-pieni li jġor miegħu dan l-emil. Fil-waqt li qal li dawn il-ġranet huma koroħ għal kulħadd, il-President appella diversi drabi għall-għaqda nazzjonali. Appella wkoll il-poplu f'użu xieraq tal-medja soċjali kif ukoll il-ġurnalisti biex jirrealizzaw ir-responsabiltajiet kbar li jġorru f'kitbietom. Dan fil-waqt li rikonoxxa dritt tal-poplu li esprimi femtu bil-libertajiet kollha li ttieħ il-Kostituzzjoni. Minnaħa l-oħra li l-membri parlamentari appellalhom biex jiftakru fid-dover tagħhom li jilleġislaw biex jissaħħu l-istituzzjonijiet tal-pajjiż ħalli naraw li ssir ġustizzja kif ukoll li l-ġustizzja tidher li qed issir. Li ngħidu biss li dispjaċina għal dak li ġara mhux biżejjed. Irridu naraw li ssir ġustizzja. U naċċertaw li l-ġustizzja tkun tidher li qiegħda ssir. Fil-waqt li bħala l-kap tal-Istat tenna li mussew li Malta kollha tidher kera b'dak li qed iseħħ u għalaq billi esprima tama li l-enerġija għandha tintuża ħalli flimkien jissolvew dawn il-problemi u naraw li nġibu l-għaqda. Qal li bħalma ngħidu fl-innu nazzjonali għandna nitolbu lil Alla biex iseddaq l-għaqda fost il-Maltin u jibgħat isliem li tant għandu bżonn pajjiżna. Iċ-ċerimonji ta' Jum ir-Repubblika bdew bil-parata mis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li għaddew minn nofs protesta tas-soċjetà ċivili fit-triq ir-Repubblika. Mal-wasla tagħhom fi Pjazza San George, is-soldati kienu spezzjonati mill-President ta' Malta. U wara d-diskors tiegħu fil-Palazz, il-President taħħa triet fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu lill-eks Kummissarju Ewropew Carmenu Vella, lill-Professur Raymond John, lil Tony Zara, lill-Professur Jovan Kurbalija u lill-Professur Joseph Buttigieg bl-aħħar tnejn fuq bażi onorarja u tal-aħħar wara mewtu. Ingħatat ukoll il-medalja l-Qadi tar-Repubblika lil Anthony Bezzina, lil Dun Gianmari Kawki, lil Joe Grek, lil Alfred Sisant, lill-atleti tal-Special Olympics Malta, lil Loren Vellazara u lil John Zammit, kif ukoll lil Lino Grek wara mewtu. Din il-medalja ngħatat ukoll fuq bażi onorarja lil José Maria Ballester Fernandez Fontes u lil Natalie Muxamp.